جيت نرى تريتش نقرا كافيه. اه ملسا انت لحقت السفتوره او جو؟ شندك بزون قلنتم؟ يا اه وندك بزون تشاهجه من عندي بشك فركاس انسيها. ايفا كمل ضربه سنايل بشالان استخليني نسبتش نتكلم قبل ما تفترى. ارى ما يفت لكش تكون ساركاستيكو معي فيليب اش ما يرنش لكش. لي لكن يون اوسي سابش تلخم لي وسيبرو هيك جوا الطريق بهوي جك كلها مياك. مرشم بالافوكات تاعنا. شنو؟ شجرة هسا؟ اسمع ما نعملوش موت. كومبليش تحلم امبتشلي. من تسر كلك السوديسفاسيون اللي نيهو الاول باس يينا نحيها من مخك. انت من هونيك كتتلا تفوقك صندوقك ولا اصحابها ما يرنشي لك تبرش لي من فلوسي. الافوكات يريدوا باش نيهو بارير دوار كريستين وداك اللي عندها معها. كريستين فيش تدخل. Mela, mela l-ura jind veru li kull meta s-sipruħek fi problema, tara kif s-saddawara fuq l-Aziza bintekajt. Kompli t-defendija sabiħ, ħalli jitkompli t-ħamrinna wiċna. Anzi, inti seri ċempli la l-avukat, issa minnaw, ħalli nara kem inti raġel. Iv, l-irġulija ma t-tkajjilx hekk. L-irġulija ma t-tkajjilx billi tara kem Mr. Les jissupervja u jieħodha kontra l-Aziza bintu. Dik mhux irġulija, anzi pjuttost dik hija il-kontra. Ara, għamil li pjaċir, itlaq il-barra, għax ma inti kapaċi tagħmel xejn, nagħmilha jiena. Jidher interessanti dak il-ktieb ikol. Fuxi x'inhu? L-ewwel ktieb ta' Harry Potter papa. Ha, ara. Sabiħ jidher. Fuxi x'inhu l-istorja? U f'kemm tinsaj inta dak il-film li ma naraw filmiliet, dak il-film ħadmu fuq din l-istorja. Nistet niftakar għandek raġun ikor. Dak il-film kellu l-istorja fejn dak it-tifel kien imur l-iskola tal-maġija, mhux vera? Eżatt, papa. U jien nixtieq imur l-iskola tal-maġija wkoll. U għaliex tixtieq li tkun bħalu? Għax jien tħossni bħal Harry Potter, papa. U l-għandek b'ftit ieħor ikolli 11 years, jien nixtieq niċċali tuan bħalu. Għalli tkun kun nixbu aktar. Tajba din ukoll. U fiex tixbu inti żjed? Għax Harry Potter kienu metulu l-mamma u l-papa ikoll. Igor. Il-mamma u l-papa tiegħek veru li m'għadhomx miegħek. Imma għandek lili ultina. Taf li qegħdin noħdu ħsiebek. Nixrek ħafna rigali noħorġu kull fejn trid. Vik, inti kont ħobba il-mamma Marlene. Ħafna. ħafna kont inħobba lil Marlin. Imma issa għadek tħobba? Ikor. Lil Marlin kont ħadni u nibqa' nħobba. Mela la għadek tħobb il-mamma Marlin, għalfejn toqgħod buż lil tina. Ikol, isma' l-ftit. Jien il-mamma Marlin għadni nħobba. U anke Tina. Tħobba wkoll. Imma Tina tħobbok ħafna lilek. Ġiet hawnhekk biex jiena u jien kun nistgħu nieħdu ħsiebek. U għalhekk ħriġnik mill-iskola. Mhux vera? Tina tħobhom ħafna l-itfal. Aħna nessi li namlu kollox għalik. Sabu ċaħen nġor butte għabalik sinna, biex ikollin qot nerġa għamlu. Għandi nifhem sur Sander li sur Edwin u sur Victor huma konxi minn dan il-ftehim. U x'taħseb? Iva, sur avukat.
Il-Viktor kellimtu bit-telefon u talabni biex għalissa niproċedi minn ma jkolli nirreferi għaliha. Fil-waqt li Edwin iddeċida li jaħsel idejh minn din il-biċċa. Tfal u bejjem għal idejjem, Sur Sander, mhux hekk? Mela, nibqgħu bil-ftehim skont kif maqbul bejn iż-żewġ partijiet tal-kumpanija Sander and Mancini Constructions Limited. Issa, sinjuri membri tal-board, ħanfissrilkom nerġa' fil-qosor biex inkunu preċiżi x'inhu huwa dan il-ftehim. Il-ftehim huwa li jekk il-ħaddiema jagħtuna l-ħidma f'dan il-proġett fi żmien aktar iqsar minn dak previst, allora il-kumpanija twiegħat li tħallashom id-doppju ta' dak li ġie mwiegħat li jitħallsu fil-preżent. Naqblu? Din se tkun l-aħħar daqqa lejn it-tmiem ta' din il-kumpanija. Oltre, hemm punti oħor li rridu niċċaraw. Illi jekk fil-fatt il-proġett jitlesta fi żmien aqsar minn dak previst, allora l-kumpanija qiegħda twiegħat illi tqabbad lill-istess kuntrattur bl-istess numru ta' ħaddiema u dana għall-proġett li jmiss purché dan isir fi żmien siċċur mid-data tal-lum. Perfett, dak li jridu l-ħaddiema u dak li aħna se noffrulhom, mhux hekk? L-importanti illi jaħdmu għal-album. Ma taqbil, Sur Sander? Kif qed ħossok bħalissa ma? Issa ħafna ħjar ibni. Imma xort għaddim minix konvint ta' mill-pass li qed nagħmel. Ma kenix daqshekk faċli d-deċiżjoni li ħadd. Naf ma. Però naħseb li din kienet l-inku triq li kienet fadallek. Inkella kont tispiċċa ħażin. Owej, Jaron, mhux raġel ħażin, Edwin, u dan tafu sew int. Naf li se ta' weġġak bi klimu, imma se tittinsa dak kollu li ġara fil-passat, inkella l-ferita tibqa' miftuħa. Jien l-aktar li tieni ġewwa ma, mhux li kien jgħidli jew jagħmilli, imma li kien jagħmellilek minn wara darek. Imbasta ħadek u għamel tiegħu. Imbasta jmur jilaba tal-qaddis li l-missjoni tiegħu li jikkonverti l-qħab. Aaron. Skużani ma. Aħfirli, taf xrid tnejt. Insomma, issa l-qwa li sibtil xi ħadd li tassew jirrispettak u li jħobbok għal dak li jent. Mhux għal dak li lest liħu minnek. Viktor m'għandix xingerger, raġel twajjeb ħafna, għandu qalbu tajba. Meta beħsibek iġġor il-ħwejjeġ? Mhux se nġor iktar ħwejjeġ. Viktor tan il-flus kollha li rrid biex nixxi l-ħwejjeġ kollha li rrid. Kollox ġdid. Għal mara ġdida. Ekku ibni. Jiena mill qed nara, sinjuri, m'hemmx għalfejn li neħdu vot. Però biex inkunu preċiżi. Kif inħobbu ngħidu aħna l-avukati, aħjar li fi ċirkustanzi neħduh dan il-vot biex naraw eżatt min huwa favur jew min huwa kontra dan il-ftehim. Avolja nerġa' ngħid ma jidhirx li hemm il-ħtieġa li jittieħed xi vot. Jien naqbel. U int, Sur William? Jien naqbel. Jiena naqbel. U int, Sinjura Hilda? Naqbel jien ukoll. U jidher li f'dan ir-rigward għandna l-approvazzjoni kemm ta' Edwin kif ukoll ta' Viktor għal dan il-ftehim. Tajjeb ħafna. Mela dan ifisser li dana il-ftehim li qed jiġi iffirmat għandu l-approvazzjoni kollha ta' kull wieħed u waħda minnkom. U hekk se jkun jiġi mod minn taħt idejna bl-approvazzjoni unanima ta' kulħadd. Proset. Sur Sander, nistgħu nserħu rasna li l-ħaddiema mhumiex se jgħidduna bi-strajk aktar. Biss dan il-ftehim ma kienx ikun possibbli li kieku ma kienx għall-approvazzjoni ta' wlieħek. Meta tarhom ir-ringrazzjom għalija. Ma nistax naħseb kif nista' nirreaġixxi għal dan kollu. Nittama biss li dan kollu qed issir bil-ħsieb ewlieni li nżommu l qudiem il-prinċipji tagħna li aħna l-kolli għali għal dan il-għan li nkatru l-ġid il-kumpanija tagħna. U inti kif insejr fl-appartament il-ġdid? Komdu tajjeb ħafna. Norma u Polin laqgħu nibdew miftuħa. Normal aktar. Tfajla ħelwa dik Norma. Ħassra li qala daqshekk fuq wiċċa miskina.
Issa qbilna fuq il-kera wkoll. U aktarx m'għandhomx ma' nissetilja fuq xogħol ukoll. Mhux li kien. Smajtek tafx. Ara ma taħsibx li ma nafx inhu għaddej minn moħħok. Fil-ftit xulliel li jgħu, diġa qed nidrak. Dawk li ftit xulli għamilt il-bot minnek, ishom qatt ma kienu. Mhux li kien qatt ma jerġa' jkun. Qed nagħmel mill-aħjar li nistama'. Aktar marra bieru hawn, aktar ikolli xi jżommni milli nħolku l-irbit. Untir il-bot minnek. Oh. U xejn. Issa ħallik mill-mistoqsijiet. U jaħ nieħdok dawra miegħi. Smajt birja tal-arti moderna fil-Kavallir ta' San Ġagbu. Mixtaqt nieħdok tara. Bis-serjetà. X'għan ħobu xil-laron tiegħi jien. Issa li nimur bid-dehn nerġa' qaxari u s-sentu. Hello? Xander. Għajdi, Pauline. Skużani qed intellifkom, imma ħsibt li jkun aħjar jekk nifurmakom issa kif tinsabu l-kol flimkien. X'inqata, Pauline? James, dak li xtaq jikteb il-biografija tiegħek, dak li kelmitek dwaru s-Sinjura Hilda għadu kif instab mejjet fl-inħawi ta' dar ta' ras il-raħeb. Madonna tal-ħnina. U persuna oħra tlaqtet mis-seħer ta' għajnejn tigra ta' savana. Ħasra miskin. Kapolavur ieħor mhux mitmum. Kollha sew, Pauline, grazzi. Intant il-karti huma firmati u għal daqstant dina l-laqgħa nistgħu inqisuha magħluqa u mitmuma hawnhekk. Però nittama ġentili sinjuri li nkunu nistgħu niltaqgħu fil-futur qarib m'għandhomux. Din id-darba f'ċirkustanzi aktar pjaċevoli minn dak li sfortunatament kellna llum. Grazzi ħafna. Hello, dot Iva jien rġajt. Allura, meta taħseb li nistgħu niltaqgħu? Hu Iva naf li trid iż-żmien tiegħek, imma għandi l-biċċa xogħol ma tantx tista' tistenna. Kif għatlek, it-tnedijiet ilhom li bdew. Allura ma nixtieqx li naħli aktar ħin. Naħseb li għandna bażi soda biżejjed biex dan iż-żwieġ ma jsirx. Mela x'inhu? L-istess mara tiegħu stqarred da kollu bil-miftuħ quddiem kulħadd. Allura għandna ħafna xhieda. Anka hu ma jistax jaħrab mill-verità għax kien hemm u qudiema qal li kien miż-żewġ lila. Grazzi, grazzi Dot. Nibqa' nafulek. Narak. Issa minnu nista' naħdem daqsxejn bil-kwiet għax lili ħadd ma jgħaddini biż-żmien. Philip! Mil-Brazil ġej dak il-kafe? Aħbar ta' James Hilda.